xi qabelkom ħalli Merħba, sinjuri, dan huwa shooter tal-lum aktar xaġa interessanti, ibatu jenna. U ma nafx jekk smajtux dis-sensazzjoni nazzjonali Jista' jkun dan it-toast ta' 990 ta' dal-food truck li qed jintefa' lejn inħawi ta' ħaddingli illi tista' tgħid illi qed jagħmel ħoss. U l-ħoss ukoll qed isir għaliex sfortunatament qed imorru ħafna kwantità kbira ta' nies jiduqu t-tors għaliex qed jgħidu li tajjeb jingħu ma duqtux. Iżda jgawdu wkoll il-ġmiel tal-post ħaddingli. Issa, problema waħda għandna illi wara li jgawdu qed iħallu ħafna u ħafna ħmieġ. Huwa legali allura diġà kien hemm ħafna mistoqsijiet dwar jekk hux legali jitfal vannem jew le, ma apparentement dik hija legali. Imma huwa legali li tħalli dan l-imbarazz kollu u fejn jitlu l-legalitajiet irridu nibatu lilu. Sinjuri, nibatu l-furban number 1 fuq il-post ħalli jduq it-toast u jindaga. Ġejt ħaddingli biex ninvestiga daqsxejn il-problema tal-ħmieġ li nqalet. Ħannara l-xiex inqalet u nara għadiex il-problema tal-ħmieġ ejja ħan ninvestigaw. Isma' Sofrid, ħansaqsik xi ħaġa dwar il-problema tal-ħmieġ, x'għamilt inti? ġibt id-dustbins, ġibt it-toilets li l-Kunsil ċempil li għamel għalija li ġibt it-toilets ukoll, imma għatlu li mhux jiena ġibtu it-toilets u. Mhux okkupati, pim 7-up. Għax għal-wieħed ġabilhom tnejn ukoll. Ġifieri dil-problema ta' ħmieġ tħaltilha inti. Tħaltila. Għan investiga naqra sakemm nistenna t-toast, thank you, investigate. Tajjeb, smani, inti kiltu t-toast jew għadek għadiklu. Kilnieħ. Ora, u x'ħatamlu bdil kaxxa? Narmuha fi żibel. Ilek xejjaw inti. U le mhux sbatanx. Orajt, x'qed tistenna mit-toast? Ma nafx jiena naraw x'inhu jgħidu fuqu, naraw naħnu. Bingo! Jiena, thank you. Wasal il-moment tat-toast. Ħanikol da toast, ta' jek tiklu. Insomma, furman number 1. U di mhux għal-ħabib tagħna biss imma l-kull min għandu xi tip ta' kiosklu jew jarma x'imkien. Importanti li jkollok il-bin u biżejjed bins illi fil-ħones li ħejġu jixtru minn għandek. U n-nies ukoll sewwa ġifieri jekk kilt burger u għandek il-kartuna u l-bin mimli, ovvja li ma titfaħħix barra l-bin, iż-żomma sakemm issib jew bin vojt jew tħodha l-osta. Għax ħataqbes issa! Ent. Le mhux xinilla. Nipprova darba fil-ġimgħa mmur nara l-missieri. Għax naf li ngħixu l-ħajja maġla imma li jkollok il-ħin tiltaqgħu tqatta naqra ħin ma' x-xieħ tiegħek huwa sabiħ. Jiena nħobb naqbes qabża wara x-xogħol. Inċempillu? Reġet qabżet! Din il-mobile għal ċertu nies qiegħed hemm ma tiżjien biss ma niflaħiex, speċjalment intom l-anzjani. Tafu kemm tinkwitawna lilna, il-mobile qiegħed hemm biex hekk iċempillek xi ħadd taqbdu tirrispondih, mhux qiegħed hemm biex toqgħod tagħmel il-likes fuq il-Facebook imma meta jċempillek xi ħadd aqbad u rrispondih għax tafu kemm ninkwitaw aħna jaħasra mela rrispondih dak il-mobile. Ibni hi! Aw, ma, il-pa fej qiegħed. Ħareġ imma ħalla l-mobile warajh, int ġej hawn. Iva, ma l-ewwel irid immur nibdel il-qmis. Għaxħa! Kun imbirek ibni. U dak kien shooter tal-lum, sinjuri, jekk ikolkom xi ħaġa. Ġara. Inti għalli jista' jkun. Għax kont nikol ċokkolata u vera spiċċat li malajr. Ma ħadd li xi biċċa. Ma nafx, nistax ha? Nek ċokolata ta' Sander u minn ma jaf, ħankunu qed noħdulu biċċa, iżel u x'taħseb.
Ma mux ħinduna. Għara, li rridu namlu, noddu 1, 2 u 1, 2, 3. Nimmarkawa. U naqtawa, di l-iktar biċċa diffiċli għax kella nistaw nkissruha. Tajjeb, u issa rridu naqtaw din il-biċċa sħiħa hekk. Mbagħad taqta' hawnhekk. Naqtaw dik, biss. Wara sta. Ekk għandna iċ-ċikolata sħiħa, arawa. Li ħanamlu ħanbirru ftit il-position. Di żomma f'idejk. Di ħanamlu hekk, di ħanamlu hekk, di ħanamlu hawn u di ħanamlu hawn. U għarċajna Sander xorta għandu ċikolata sħiħa, imma ħna ħadnilu di.